Storja ta' suċċess għall-kumpanija PET Packaging Containers, intrapriża tal-familja li minkejja d-diffikultajiet li ħabtet wiċċa magħhom irnexxielhom iqajmu mill-ġdid in-negozju fuq saqaħ. Fl-2010 l-kumpanija kienet timmanifattura fl-ixken tal-ilma u tesportom, iżda minħabba żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-kumpanija kellha tbiddel l-operat tagħha. Illum il-kumpanija tagħmel xogħol ta' riċiklar tal-plastik u jissortjaw fdalijiet ta' materjali li jibqa' minn proċess li jipproduċi oġġetti solidi. Wieħed mid-diretturi tal-kumpanija Edward Kassola spjega li n-negozju tagħhom kien qed jiffaċċja diffikultajiet minħabba żieda fil-kontijiet tad-dawl. Mbagħad maż-żmien kif evolvow l-affarijiet kellna ndawru r-rotta minħabba kif ulgħu ir-rati tad-dawl u hekk kellna niddiversifikaw. Bil-flus li ffrankaw mit-traħħis tal-kontijiet tad-dawl f'dawn l-aħħar 4 snin il-kumpanija investit ma' €2 miljun biex tibqa' kompetittiva. Tawna nifs ir-rati kif ġew revised, dak il-flus issa qed ninvestuhom f'makkinarju ieħor ġdid, investejna wkoll fil-pannelli biex inkomplu ngħinu l-business biex jiffranka l-ispejjeż tad-dawl. Fil-fatt permezz ta' għajnuna mill-Malta Enterprise il-kumpanija tinvesti f'magni ġodda li permezz tagħhom plastik żejjed li jkun iġġenerat minn kumpaniji oħra tkun tista' tipproċessaħ b'tali mod li jerġa' jsir tajjeb biex jintuża. Il-kumpanija timpjega 76 ħaddiem u b'dan l-aħħar investiment se jżidu n-numru ta' impjegati għal kważi 50 persuna oħra. Fi żjara li għamlu l-Ministru għall-Investiment u l-Intrapriżi żgħar Chris Cardona u l-Ministru għall-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela kellhom kliem ta' tifħira d-dedikazzjoni tal-ħaddiema. Il-Ministru Chris Cardona qal li huwa ta' sodisfazzjon għalih li jara kumpanija bħal din li ħadet nifs bit-traħħis tal-kontijiet tad-dawl u qiegħda tinvesti għal iktar suċċess. Aħna kważi ninsew dak iż-żminijiet ta' 6-7 snin ilu meta kumpaniji bħal dawn kienu għaddej minn mument qiebes ħafna fejn il-gvern kien qallhom isma' jekk intom mhux ħadkampaw hawnhekk sibu x'imkien ieħor fejn tagħmlu negozju tagħkom u l-attitudni waqfet hemmhekk. Aħna bil-maqlub tal-attitudni tal-gvern ta' qabel kif qed inti Nikol. Ix-xewqa tagħna dejjem kienet li naraw kumpaniji Maltin illi jkabbru l-opera tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.